F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Fil-bidu ta' din il-ġurnata hekk ġejna hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat lil Madonna biex niltaqgħu ma' bina Ġesu fl-Ewkaristija u fis-smieħ tal-kelma tiegħu. Il-liturġija tal-kelma llum tkellimna dwar Lazzru li kien bniedem fqir, kien joqgħod taħt mejda jew ħdejn bieb ta' wieħed sinjur biex jiekol xi ħaġa. Li laqatni f'dan l-Vanġelu huwa li dak il-sinjur laqqas biss induna bih. Aqqas irrealizza li hemm xi ħadd taħt il-mejda tiegħu mejjed bil-ġuħ. Hekk aħna kultant anke fil-rikkezzi tagħna, fil-kumditajiet li għandna ninsew li hemm nies li huma fil-bżonn. Jew jinġeli tiġini t-tentazzjoni u ġeli jiġrili li nara xi ħaġa fuq il-faqar, fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni u tant niddejjaq li naqliblu. Kważi ma rridux naraw. Imma Ġesu jkellemna fuq din il-ħniena llum. Li ħniena mhux biss materjali ta' flus, imma li nejnu anke b'mod spiritwali billi nejnu dik li l-persuna nisemew u nkellmuha u nejnuha. Qed nagħmel ftit ħsieb twil għax illum ma nagħmlux prit għax għandna ittra pastorali u l-isqof għalilna biex ngħidu kelma fuq il-Vanġelu qabel il-Qudiesa. Naħsbu ftit hekk f'dawk in-nies li hemm madwarna li għandhom bżonn forsi jgħinuna min jismagħhom, min jsajrilhom platt għax forsi weħidhom. Din ukoll hija karità. Bitħejjija għal din l-Ewkaristija illi llum ser nofruha b'suffraġġju għal Anthony Bonnici, ejjew narfu ħtijietna u quddiem dan Alla li tant iħobbna nitolbuh maħfra ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuġġiek. Irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf, billi taħfrilna u tħenna għalina. Xerred dejjem fuqna nitolbuk il-grazzja tiegħek biex inħaffu t-triq tal-wedit tiegħek u tatina semm ġdid fis-sema. Dan nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Amos. Dan jgħid il-mulej li jista' kollox. Ħażin għalihom dawk li f'Sion għandhom moħħhom mistrieħ, dawk li qalbhom qawwija fil-muntanja tas-Sammarija. Fuq sodod tal-avorju minduda jitmatru fuq il-friex u ħrief il-merħla jieklu, oġġiela mill-istalla. Mal-arpa jqablu l-għana bħal David strumenti jivvintaw. L-imbit ilegilguh minn bwieq kbar u bl-ifien żjud jindilku. Bla xejn ma jsewdu qalbhom għal-erda ta' Giuseppi.
Għalhekk ikunu l-ewwel fost dawk li jittieħdu fl-eżilju u tintemm imbagħad l-għajta tal-imnejmin, il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa' lill-milwin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li ħares lill-barranin, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej iżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem. Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel, ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Int bniedem ta' Alla, fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Tqabad it-taqbida it-tajba tal-fidi. Qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejja u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lill-ħlejjaq kollha u quddiem Ġesu Kristu li xehed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzju Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet li rċivejt u żżomm ruħek bla teba' bla ħtija sa jum id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu li jagħti jurija f'waqtu. Dak li hu il-ħini u waħdu setani, is-sultan tas-slaten u s-sid tas-sidien li hu biss ma jmut qatt u jammar f'dawr li ħadd ma jista' jersaq leh u li jebda bniedem qatt ma rah wanqas qatt jista' jarah. Lilu ġieħ u seta għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Sidna Ġesu Kristu għat li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanew permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej, mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. L-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U jgħid fqir jismu Lazzru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxtaħed dejn il-bieb ta' daru biex xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram, imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruħu fit-tbatijiet ħoroġ fart l-imwiet
refa rasu u mill-bot lemaħ lill-Abram bl-Lazzru fiħdanu. Olla leħnu għallu missieri Abram ikollok ħniena minni u jibgħat lill-Lazzru ibil tarf sebu fl-ilma ħalli taffi n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaraq wies f'dan in-nar. Iżda Abram qallu niftakar li t-tajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek. Ek ukoll Lazzru il-ħażin irċiveh f'ħajtu. Immessa hu hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed bagħti. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejnna biex min ikun irid jaqsam minn naħa għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu Lani, mela nitolbuk missier ibagħtu f'dar missieri għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abram għandhom il-Mosè u lill-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak le missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram jekk ma jisimgħux lill-Mosè u l-profeti anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu mill-nabitna. Fakkarkom il-lum il-ġabra ħassir għal-hospice ta' dawn il-hospice naħseb kulħadd jaf min huma għax insejt ngħidu fil-bidu dan il-messaġġ ta' x'inhi kollok bżonnhom tkun taf min huma l-hospice. Jagħmlu ħafna ġejt ma' dawk il-persuni b'mar terminali u jaħdmu b'mod volontarju wkoll. Ġifieri il-Vanġelu kellemna ċar illum. L-iktar ħaġa faċli ddaħħal idek fil-but u tagħti xi ħaġa. Iktar diffiċli li tgħin bħajtek. Imma nagħmlu li nistgħu ta' dak kollu niftakru li kull għajnuna lil dawn in-nies forsi għad niġu bżonnhom Alla ħares qatt aħna stess. Ħnaqra ittra pastorali tal-Isqof ta' Għawdex illi bagħatilna biex taqra fil-knejjes tagħna. Eżis, sar diffiċli niltaqgħu bħala familja biex nieklu flimkien. Il-ħinijiet tax-xogħol ta' wħud mill-membri tal-familja ma jkunux jaqblu ma ta' oħrajn, jew mal-ħinijiet tal-iskola, jew mal-attivitajiet l-oħra tal-ulied. U meta l-familja jirnexxila tiltaqa' flimkien fl-istess ħin kemm fid-dar jew f'xi restorant din tkun okkażjoni speċjali. Kull meta niltaqgħu arana nirrakkuntaw il-ġrajiet u l-esperjenzi li nkunu għaddejna jew għaddejjin minnhom. Nitkellmu dwar dak li joġobna u jdejjaqna, dwar dak li mhix sew u dak li mhux. Nitkellmu dwar dak li jferraħna u jinkwetana. Naraw kif ser naffrontaw diffikultajiet ta' saħħa, napprezzaw il-progress fl-istudju jew fix-xogħol, nieħdu pjaċir bil-qlieħ tal-flus u jiddispjaċina meta nitilfu xi okkażjoni u l-bqija. Meta Ġesu kien jidħol għand familji u jiekol magħhom, kien jismagħhom u jitkellem magħhom dwar il-ħajja ta' kuljum. U b'imħabba kbira kien jgħin lill-familji jaqraw il-ġrajiet mhux biss bl-għajnejn tal-bnedmin jew kif jimmaġinaw huma li Alla, imma bil-mod ta' kif Alla iħares lejhom tassew. Hekk għamel meta mar isejjaħ lil Levi, mar għad fuq il-mejda ma' ħafna nies midimba. Għalilhom li Alla lena tiegħu jkun magħhom għax it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li f'saħħithom imma l-morda. Meta jmur jiekol għand xmun il-lebruż u tiġi l-mara midimba li tbuslu u tidliklu riġlejh bil-fwieqa li tiswa ħafna, Ġesu jgħid lil xmun li l-imħabba ma tikkalkulax u li jħobb ħafna min ħafirlu ħafna. Ninsabu resqejn lejn tmiem is-sena tal-ġublew tat-tama. Matul is-sena pastorali li għaddiet saret il-vista pastorali li jiena għamilt flimkien mad-delegati fil-parroċċi kollha tad-djoċesi. Daħal biex joqgħod magħhom.
Issa jmiss li noqogħdu flimkien fuq il-mejda waqt li kien fuq il-mejda magħhom biex ikomplu nitkellmu dwar il-familji tagħna, dwar il-familja tal-parroċċa li tiġbor fiha il-familji tagħna. Il-vista pastorali laqatni ma' ħafna ħidma u dedikazzjoni ta' ħafna nies fil-parroċċi. Iltqajt mal-kappillani li flimkien mas-saċerdoti verament jagħtu kontinwament saħħithom kollha għall komunitajiet tagħhom. Sirt naf aktar lil dawk lajċi li jgħinu b'kull mod. Ħadd sehem fil-quddies u fit-talb li permezz tiegħu l-komunità tiltaqa' ma' Ġesu u Ġesu nnifsu jiltaqa' mal-komunità. Tkellimt ma' dawk li jieħdu ħsieb jorganizzaw il-festi titolari. Għalkemm iż-żmien kien qasir, il-ġimgħa li għaddejt f'kull parroċċa għenitni nara t-tajjeb u s-sabiħ fl-istess ħin waqt il-limiti u dak kollu li jista' jitjieb. Wara li tkellimt mal-kappillani, mal-kunsill presbiterali u mal-kunsilli pastorali, inħoss issa li jmiss li dak li jiena u d-delegati oħra tad-djoċesi osservajna fil-parroċċi tagħkom jiġi magħruf lilkom ukoll. Kull parroċċa għalija. B'dan il-mod il-koll kemm aħna nsiru nafu aktar ir-realtà tad-djoċesi u tal-parroċċi tagħna. Nkunu nistgħu nħallu lil Ġesu jarrafna li ma huma d-doni u t-talenti tar-realtà tal-Knisja li jeħtieġ li nkomplu mmexxu l quddiem u li huma dawk id-djufijiet u l-limiti li jeħtieġu li jitranġaw. Hekk inkomplu nħarsu l quddiem bit-tama li din is-sena tal-ġublew trid tħalli fina. Hekk kienu għamlu Ġesu u 72 dixxiplu wara meta reġgħu lura iltaqgħu flimkien wara li kien bagħathom tnejn fl-bliet wirħula. It-72 irrakkuntaw lil Ġesu dwar kif marret il-ħidma tagħhom, dwar kif ġew milquwa jew miċħuda, dwar xmar tajjeb u dwar xmar ħażin. U Ġesu dawwal bil-kelma tiegħu l-esperjenzi li għaddew minnu. Hekk ukoll għamlu l-apposti meta waqfu jirriflettu jitkellmu dwar dak li kien jiġri fl-ewwel komunitajiet, jiġifieri ħafna pagani kienu qed isiru nsara anki jekk ma kellhomx it-tradizzjonijiet tal-Lut. Pawlu, Barnaba, Pietru, Ġagbu flimkien ma' nies oħra iltaqgħu biex jiddiskutu bliema mod l-aħjar jimxu l quddiem. Għalhekk matul is-sena pastorali li ser tibda f'Ottubru li ġej, ser nerġa' nżuru l-parroċċi kollha flimkien ma' persuni oħra biex niltaqgħu madwar il-mejda u nitkellmu mal-komunitajiet parrokkjali dwar dak li ħareġ mill-vista pastorali tas-sena li għaddiet. Hekk nkunu nistgħu nirriflettu u niddiskutu flimkien mhux biss dwar is-sitwazzjoni attwali tal-parroċċa, imma wkoll dwar liema jistgħu jkunu l-ħidmiet l-aktar urġenti u importanti li jeħtieġ li jsiru fil-parroċċi u fid-djoċesi għażiża tagħna. Biex iseħħ dan jeħtieġ li jiġu ppjanati xi laqgħat ma' diversi gruppi tal-parroċċa. L-ewwel appuntament ikun mal-kappillani u mas-saċerdoti li jaħdmu fil-komunitajiet parrokkjali. Imbagħad niltaqa' ma' dawk kollha li jgħinu lill-kappillani u lis-saċerdoti fil-ħidma pastorali. Wara niltaqa' ma' kull min hu interessat li jkun jaf is-sitwazzjoni tal-parroċċa kif deret mill-vista pastorali tas-sena li għaddiet. Fl-aħħar nett nerġa' niltaqa' man-nies mas-saċerdoti flimkien mal-kunsill parrokkjali biex niddixxernu il-passi li jmiss. Dan il-mod irroddu ħajli l-Alla tad-doni u tas-sabiħ li joġbu isawwab fuq il-parroċċi tad-djoċesi tagħna u nitolbu jiena narfu b'ħafna umiltà u verità id-diffikultajiet u l-problemi li għaddejjin minnhom. Hekk dejjem immexxija mid-dawl tal-Ispiritu Santu u fi spiritu ta' komunjoni fraterna kunu nistgħu niddixxernu il-ħidma pastorali tad-djoċesi u tal-parroċċi tagħna għal-ġejjieni. Natikom il-barka tiegħi mogħtija mill-Kurja tal-Isqu fil-Belt Vittorja illum 14 ta' Settembru tas-sena 2025 festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib Imqaddes. Mons Edward Zammit, Kanċellier,
Isqof Antonte u ma isqof ta' Għawdex. Kelma żgħira. Napprezzaw ix-xogħol li qed jagħmel l-isqof, napprezzaw ix-xogħol u l-laqat li jsiru li aħna ħafna minnhom ma qas inkunu nafu bihom. Ġeneralment ikunu ħin fl-għaxija tard in-nies li jipparteċipaw fil-parroċċi u nippruvaw ngħinu kemm nistgħu għall-ġid tagħna. Il-parroċċa ma timxix bil-kappellan biss. Il-parroċċa huwa intom. Intom il-parroċċa, l-qassis waħdu kieku l-Knisja vojta jiena hawnhekk. Intom, il-parroċċa intom, ġifieri dan huwa għalikom. Aħna niddedikaw ħajjitna għalikom. Mhux dejjem jirnexxielna u kun hemm minna min jiżbalja, aħna bnedmin, għalhekk tridu titolbu għalina, titolbu għall-isqof tagħna biex ikompli jaħdem f'din is-sena li ġejja pastorali. Numu bil-wieqfa ħalli flimkien nistqarru dak li nemmnu fih billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet bnedmin u sar bniedem tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina bada taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u li tkellem f'hom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfa ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. U jeżis wara li smajna l-kelma ta' Alla li tmantni l-fidi tagħna u tatina t-tama, nduru lejn il-Missier biex jisma' dawn it-talbiet tagħna. Aħna u intennu u ngħidu għallimna mulej triqatek. Tolbu għal-mexxejja tal-Knisja, l-isfijiet, is-saċerdoti biex jilqgħu lil kulħadd u jagħtu attenzjoni l-aktar lil min jinsab il-bogħod minn Kristu, nitolbu. Tolbu għal-persuni li huma maqtuwejn mis-soċjetà, għal min jiġi abbużat fid-dinjità tiegħu bħala bniedem, nitolbu għallimna mulej triqatek. Tolbu għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna biex jibnu relazzjoni ta' fiduċja mal-ġenituri tagħhom u japprezzaw kemm dawn iħobbuhom, nitolbu għallimna mulej triqatek. Għalina l-koll miġburin f'dan is-santwarju biex qatt ma naħsbu li aħna aħjar mill-oħrajn u neskludu lil xi ħadd mill-ħniena u l-maħfra tiegħek, nitolbu għallimna mulej. Tolbu għall-membri kollha tal-hospice u għall-NGOs kollha li jaħdmu b'mod volontarju għal ġid tas-soċjetà tagħna, nitolbu għallimna mulej triqatek. Missier ħanin, inti dejjem lest li tilqana fi ħdanek bħal qajt il-Pubblikani u l-Midinbin, ma li tindebaħ li huma jridu jindmu. Inti twiet il-ħajja u s-salvazzjoni lil kull bniedem li jieqaf mill-ħażin. Għamilna doċli li nilqu l-kelma bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek u jkollna fina s-sentimenti ta' Kristu Ġesu biex insalvaw f'ismu u li jgħix u jisalta għal dejjem ta' dejjem.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajnuna ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna wara li bil-qawwa tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem bit-tloħ tiegħu fil-lemin tiegħek Missier fetħilna il-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qadisin kollha intennulek li nuta tifħim u ngħidu bla jeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smujtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddis, tibda tiġbor għalik poplu biex mintloħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-mistieru. Għaxu fil-lejl li feħnata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr. Birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara l-ikla għal-kalċi, reġa radlek il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej għandna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin mit-tluħ tiegħu glorjuż fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħaj nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna iser nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek
tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja mal-qaddej tiegħek il-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jent ksibt għalik. Ilqa bit-tieba t-talb u xewqat ta' din il-familja li jinti ridta tinġabar hawnhekk madwarek, għader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu wa għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, mod partikolari li nitolbu għal Antni Bonnici, nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristus Jiedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew bil-qalb tulbu din it-talba li għallimna Ġesu, talba dwar missieru li jħobbna, għalhekk bil-qalb ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħaritx neħtijietna, żaħar se il-fidi tal-Knisja tiegħek, tjaslimula dal-in trid fiha, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu jħallsna ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk u Ġesu ta' din it-qarbina. Tinżel fuq l-artal għal-kelma tas saċerdot li hu bniedem bħalna għalhekk nitolbu għas-saċerdoti tagħna. Tolbu jagħtina saċerdoti qaddisin li dedikazzjoni tagħhom tkun għal-merħla. Nirringrazzjaw il-Ġesu anke tas-saċerdoti u l-vokazzjonijiet. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu kmulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ il-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fit-tjubitu aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu l-glorja tal-wirt miegħu u li jgħix u jsalta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna s-saċerdoti nawguralkom jum tal-ħadd, jum tajjeb, ġimgħa tajba. Intom ħarġin mill-Knisja u n-naħa ta' xelluk tiegħi nħallulkom littera, il-bulettin tistgħu tiġbruh intom ħarġin. Iddedikajnih ir-Rużarju għax ħanibdew ix-xahar tar-Rużarju tal-Madonna. Fil-fatt bħallum ġimgħa fl-4 ta' wara nofsinhar se jkun hawnhekk it-12 il-suċċessur ta' Don Bosco. Don Bosco smajtu bih, waqqaf is-Salezjani mxerdin mad-dinja kollha, it-12 il-suċċessur Awċi mill-Belt Victoria. U se jiġu hawnhekk nhar il-ħadd fl-4. Kulħadd huwa mistieden biex f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu Fader Fabio Attard jibda l-ministeru tiegħu para l-ġeneral tal-Ordni tas-Salezjani. Biex nagħlqu qabel ma ntikom il-barka ngħidu tleta fumarijiet il-Madonna b'ringrazzjament tad-doni kollha li titfa' fuqna. Slima lik Marija, bil-grazzi mħemmija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina midimbi, issa fis-sija tal-mewt ta' nammi. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mħemmija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina midimbi, issa fis-sija tal-mewt ta' nammi. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mħemmija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina midimbi, issa fis-sija tal-mewt ta' nammi. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teban. Aqlanna grazzja, noħorġu minna mingħajr ħtija. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Ġurnata tajba lilkom il-kol. Lilek ukoll.